Id-differenza bejn Simon Busuttil u Joseph Muscat hija ċara. Filwaqt li Muscat rema l kollox il-prinċipji ta' trasparenza u l-onestà, il-politika ta' Simon Busuttil hija mibnija fuq l-onestà u l-verità. Kien dan il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil meta l-ħamis filgħaxija kien qed jiġi intervistat mill-preżentatur Reno Buġġejja waqt il-programm Dis-Sett. Jien irrid nagħmel stil ta' politika tassew differenti u biex nagħmel dan irrid nibni fuq il-verità. Irrid nibni fuq l-onestà. Simon Busuttil rabat l-impenn tal-Partit Nazzjonalista li jibni politika mibnija fuq l-onestà ma l-iżviluppi fl-aħħar ġimgħat u xhur fejn il-Gvern naqas milli jkun onest u trasparenti fosthom il-gidba tal-Prim Ministru li jirreżenja jekk il-Power Station ma titlestix fil-ħin. Jien għadt li nemmen f'politika mibnija fuq l-onestà u din hija kruċjali għaliex illum nafu li għandna gvern illi mhuwiex mibni fuq l-onestà huwa mibni fuq gidba. Il-kap tal-Oppożizzjoni kritika l-mod kif il-Gvern dejjem jażel li jitfa' t-tajn fuq ħadd ieħor meta jsib ruħu daru mal-ħajt, kif għamel fil-każ ta' George Policino. Gvern li jażel li jitfa' t-tajn fuq id-deputat George Policino għax qed jirrealizza li mhux se jlest il-Power Station sa 4 xhur oħra kif kien wiegħed qabel l-elezzjoni. U hawnhekk appell ieħor minn Simon Busuttil għal politika mibnija fuq l-onestà. Ejja ma nagħmlux f'dan il-pajjiż politika tal-ħmieġ illi taqbad it-tajn u titfgħu lejn ħadd ieħor għax inti qiegħed darek mal-ħajt. In-nies mhux dik it-tip ta' politika jridu. In-nies iridu politika onesta jekk jien għamilt żball għid li għamilt żball, jekk jien għamilt weda u ksirt ammetti, mhux għax int qiegħed darek mal-ħajt titfa' t-tajn fuq ħadd ieħor. Anke fil-qasam tas-saħħa l-Gvern Laburista għażel li jitfa' t-tajn għax sab ruħu daru mal-ħajt u minflok mammetta li falla f'dan il-qasam dawwar l-argument fuq kolonna fl-Isptar Mater Dei. Waqt l-intervista Simon Busuttil tkellem ukoll dwar suġġetti oħra fosthom iż-żieda ta' 58 ċenteżmu għall-għoli tal-ħajja. Lill-poplu tagħtih 58 cents, imma lin-nies li qegħdin fil-Parlament mal-Prim Ministru bħal Carmelo Abela tagħtih 58,000. 58,000. Hemm ipokrezija kbira fil-mod ta' kif jimxi dan il-gvern. Dwar il-qasam tal-finanzi pubbliċi Simon Busuttil qal li fl-ewwel sena tal-Labor fil-Gvern id-dejn tal-pajjiż imkejjel skont il-kriterji Ewropej żdied b'ammont rekord kemm Malta ilha fl-Unjoni Ewropea. Suġġetti oħra diskussi waqt il-programm trattaw il-policy fora tal-Partit Nazzjonalista u l-liġi tal-finanzjament tal-partiti.